Insellmilkom Sinjuri għaddiet ġimgħa oħra din id-darba qegħdin hawnhekk fi Strasburgu kif qedtilkom programm ieħor il-vuċi tiegħek ma' tliet MEPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Zamid-Dimek. Se nibdew nitkellmu mal-ewwel dwar attività li kellna din il-ġimgħa hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu fejn kellna portrait pittura ta' ritratt tal-ġurnalista Maltija Daphne Caruana Galizia illi tpoġġiet propju barra is-sala tal-konferenzi tal-aħbarijiet hawnhekk fi Strasburgu, sala li wkoll issemmiet b'memorja għal ġurnalista Maltija Daphne Caruana Galizia, pittura li saret minn l-artista Mary Louise Cold. David, f'Malta il-Gvern jara kif jaħbi il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia. F'Parlament Ewropew bil-kontra. Sala tal-konferenzi tal-aħbarijiet għal Daphne, issa anke għall-pittura, għalfej fuq naħa mod u fuq naħa oħra. Naturalment, ma nistax nifhem din ir-reżistenza kontinwa min-naħa tal-Gvern Malti, naturalment fuq qudiemnet il-Ministru Owen Bonnici, fejn għandek l-Ewropa kollha li mfelluq is-sena mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia iċċelebrat ħajjitha, iċċelebrat dak li ħadmet fuqu, u f'Malta ma nistgħux biss ikollna fuq għażla tal-poplu memorial illi jfakkar il-qtil l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Naturalment, il-poplu qed iħoss illi għandu bżonn dan il-memorial għaliex sfortunatament sallum għadna ma nafux minn bagħad il dawk il-qattiela joqtlu lil Daphne Caruana Galizia. Fil-Parlament Ewropew, eżatt kif inqatlet Daphne Caruana Galizia, kif kulħadd jaf, il-President tal-Parlament Antonio Tajani ħa s-sala illi hawn hawnhekk għal-medja, s-sala fejn isiru press conferences u laqgħat oħra ma' rappreżentanti tal-medja u semmiet għal Daphne Caruana Galizia. Naturalment, feluq is-sena issa din is-sala mhux biss għandha l-isem, imissa għandha kif qed tajta repenti portrait sabiħ ħafna tal-ġurnalista. Il-President ħabbar ukoll li se jkun hemm premju ukoll li se jibda jingħata kull sena għal rappreżentanti tal-medja bl-isem ta' Daphne Caruana Galizia u tal-ġurnalist Slovak li nqatel ftit wara Daphne Caruana Galizia. Allura Daphne ħatiqpa għal dejjem ħajja f'din l-istituzzjoni importanti flimkien mal-ġurnalista Slovak, però naturalment Daphne hija Maltija, allura aħna naturalment iktar onorati li Malti fil-Parlament Ewropew ħajibqa' jissemma għal ġid li għamel biex ikun hemm ġlieda kontra l-korruzzjoni u kontra l-użu ħażin tal-rule of law f'pajjiżna. U naħseb kien mument emozjonali kellna l-familja kollha ta' Daphne Caruana Galizia u hekk ħafna ħbieb, deputati oħra ġew, kapijiet ta' gruppi politiċi, naturalment jiena Roberta u Francis, u naħseb kienet okkażjoni emozjonali kif ukoll imma li tħossok onorat illi l-Parlament ta' dan it-titolu lil din is-sala issa f'isem Daphne Caruana Galizia. David, kif semmejt inti din l-attività tmexxiet mill-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani, nixtieq naraw siltiet qosra mid-diskors li għamel dakinhar il-President Tajani. Naraw. A un anno di distanza dal barbaro omicidio di Daphne Caruana Galizia, ci troviamo di nuovo qui a Strasburgo per onorare il suo coraggio, ricordare la sua vita, il suo lavoro e per continuare a lavorare con la forza di 500 milioni di cittadini europei che il Parlamento europeo rappresenta per scoprire la verità. Gli assassini hanno cercato di far tacere la ricerca sulla verità. Daphne è stata la sentinella, il soldato schierato in prima linea nella difesa dei nostri valori. E grazie alla libera stampa indipendente che si difende la democrazia, lo Stato di diritto, la libertà di espressione. Hemmhekk rajna lill-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani, Roberta, f'daw il-klip li għadna kif rajna il-President Tajani ddeskriva lil Daphne bħala soldat qalbini li ġġieldet għad-demokrazija, is-salna tad-dritt u l-libertà tal-espressjoni. Daphne nqatlet sena ilu, taħseb illi dawn il-ġlidiet mietu magħha wkoll jew se jitkomplew? Naħseb
Mhux tal-li ma mitux, imma tal-li kif qalet Mary Louise Gold, l-artista li għamlet dan il-portrait, qalet li meta nqatlet Daphne kien hemm din lajta kbira li llum mhijiex mhux tal-li ma nqatlitx dik lajta imma tal-li hija ikbar. Kif rajna il-ġimgħa l-oħra meta eluf ta' persuni Maltin u Għawċin niżlu fit-toroq tal-belt b'messaġġ lejn il-gvern aħna maħniex ser nieqfu sakemm issir ġustizzja ma' Daphne, issir ġustizzja mal-familja tagħha u issir ġustizzja lil kull min Malta jara bħala pajjiż fejn tirrenja d-demokrazija, fejn jirrenjaw l-istituzzjonijiet biex jipproteġuna u fejn tirrenja il-libertà tal-espressjoni. U jiena nweġġa biex meta nara li il-Maltin iridu jiġu Strasburgu fil-Parlament Ewropew biex jaraw mafkar daqshekk prestiġjuż għal ġurnalista li tant ħadmet biex tikxef il-verità. Jiena nweġġa meta nara li l-istudenti għax hawnhekk f'dan il-bini jiġu ħafna studenti Maltin u Għawċin, studenti fi programm li jgħidu li Euroskola jiġu iżuru dawn il-kmamar u jidħlu fil-Kamra tal-Ġurnalisti. Li laqatni wkoll huwa li hawnhekk il-grupp tas-Soċjalisti, jiġifieri il-grupp li Joseph Muscat jagħmel parti minnu, ħareġ tweet fl-okkażjoni ta' dan il-mafkar u din il-kamra u ħanarawha li tajt aħna rridu niżguraw li dak li ġara f'Malta u dak li ġara lil Daphne ma jerġax jiġrax il-libertà tal-espressjoni tirrenja suprema. Jiena dak il-ħin kif rajta bat messaġġ fuq Twitter li Joseph Muscat, naħseb Joseph Muscat ma rċevix dan il-messaġġ u għaliex huwa membru ta' dan il-grupp u dan il-grupp huwa kompletament fuq il-linja opposta ta' Joseph Muscat u l-gvern tiegħu li l-għan tiegħu huwa li fil-monument tal-assedju l-kbir għattih u għamel xamel biex il-mafkar għal Daphne Caruana Galizia ma jitħallix jitpoġġa hemmhekk. Imma ir-reazzjoni x'kienet li kuljum hemm Maltin u Għawċin li jmorru, jqedu x-xema, jqedu l-fjuri, jqedu messaġġi ta' sostenn għal dawk l-eluf ta' persuni li kuljum qed jipprotestaw għal fatt li dan il-gvern qed jipprova jnessi lil pajjiżna u lid-dinja kollha minn dak il-krudeltà li ġaraw. Fil-fatt illum u dil-ġimgħa kull fejn tmur indunajna li mhux talli il-messaġġ qed jitbatta ma anzi qed jikber u jikber sakemm verament il-ġustizzja ssir. Tajjeb, Francis, naħseb ma nikxef xejn jekk ngħid li wara l-politika, l-arti u l-kultura huwa t-tieni passatemp tiegħek. Mill-lenti artistika, kif tħares lejha din opera kbira ta' arti anke mill-ewwel rispons li kien hawnhekk kienet biċċa xogħol sabiħa dan il-mafkar ta' Daphne. U anke kif tara l-settur tal-kultura Maltija mhux kultant, ħafna drabi nisimgħu b'inizjattivi differenti li jfakru lil Daphne. Għalfejn taħseb dan is-settur ħadu daqstant bis-serjetà dan il-qtil? Iva, naħseb l-iktar raġuni importanti fuq dan li qed tajt int hija għaliex fil-kultura vera hemm rabta immedjata mal-libertà tal-espressjoni. U aċċennat għalhekk anki l-istess artista Mary Louise Gold meta qalet meta ġurnalist jinqatel aħna kollha nitilfu. Meta m'għandek ġin ir-rabta bejn kultura u l-libertà tal-espressjoni, għandek l-iktar element essenzjali nieqes. U għalhekk f'Malta qed ngħixu wkoll kontradizzjoni f'dan il-livell. Għaliex inti għandek min qed imexxi iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-belt bħala l-belt kapitali Ewropea tal-kultura jitkellem kontra il-libertà tal-espressjoni. Anzi kull min ta' quddiem biex jgħid li m'għandux ikollok il-kommemorazzjoni favur Daphne Caruana Galizia. Sa niġu għax-xogħol li sar. Xogħol li sar huwa mill-lat artistiku impressjonanti. Jikkommovik anki mill-mod kif sar. U meta segwi anki l-dokumentarju li kellna fil-bidu dwar anki kif din il-pittura tista' tgħidilha b'elementi anki ta' skultura fiha li hija tridimensjonali, kif inħadmet, pereżempju bluzu anki tal-linka minn stamperija li kienet tistampa il-materjal ta' Daphne Caruana Galizia. Għandek il-ġemp ta' din il-kreazzjoni fl-qatmija bis-pittura tajjeb artistika b'elementi marbuta ma' dak li Daphne kienet tirrappreżenta. Tibda bl-artiklu 11 tal-Charter Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem, ġifieri li huwa l-artiklu li jitkellem preċiżament dwar il-libertà tal-espressjoni.
għandek silta mill-running commentary tagħha li l-aħħar kumment li kienet għamlet meta kienet qalet li rridu nqogħdu attenti għaliex there are crooks everywhere, għandek min qed jisraq kull imkien. Għandek elementi anki mill-ħajja personali tagħha, il-weraq mill-ġnien tagħha, il-rappreżentazzjoni tal-kelb li tant kienet tħobb. Allura ma tistax ma tikkommovix ruħek u anki issegwi din xogħol, din il-biċċa xogħol ta' arti inkredibbli jidhir li ħadet 470 siegħa biex tkun prodotta. Mary Louise Colt hi magħrufa għal xogħlijiet marbuta anki ta' portraiture, għamlet portraits anki ta' nies mill-iktar prominenti anki fil-qasam pubbliku madwar id-dinja. I għandha rabta ma' Malta li xi raġel tagħha huwa Malti huwa wkoll magħruf fil-qasam artistiku f'sens ieħor fil-qasam tal-cartoons George Mallia. Ġieli sibiet Malta, illum tgħix iktar barra minn Malta, imma anki li din il-persuna allura ħasset għanajtek dal-impenn artistiku u kulturali biex twaslinna rappreżentazzjoni li ma tistax ma tikkommovikx minn ġdid dwar Daphne Caruana Galizia, għalija mbagħad joħroġ dan il-kuntrast totali dwar kif għandna nħarsu verament lejn il-kultura, kif għandna verament nħarsu lejn l-arti, u x'qed jagħmel il-gvern li allura huwa l-oppost tal-kultura, x'il-kultura qiegħda biex tħalli l-libertà timraħ, mhux biex tipprova toħnoq, u l-gvern qed jipprova joħnoq anki li infakru lil Daphne Caruana Galizia. Grazzi ħafna issa ħanbidlu s-suġġett u nkomplu nitkellmu dwar diversi temi oħra li t-tlet MEPs li għandi miegħi ikunu din jagħmlu minn ġimgħa l-oħra kemm hawnhekk fi Strasburgu, fi Brussell u anke f'Malta u f'Għawdex, Roberta. Mill-ġimgħa li għaddiet kellek organizzajt il-konferenza annwali tagħmilha kull sena din darba żilt Għawdex biex tagħmel konferenza annwali bit-tema Għawdex jikber bħala reġjun saħħa trasport u fondi Ewropej fil-qosor. Ovvjament il-konferenza damet nofstannar, però fil-qosor x'ħareġ minn din il-konferenza l-Awċin x'messaġġi ħadu? Il-messaġġ kien ċar li l-Awċin jixtiequ li iżjed attenzjoni tingħata lill-Gżira Awċija, li naraw kif il-fondi Ewropej ikunu aċċessibbli wkoll għal businesses u organizzazzjonijiet Awċin, li jkun hemm miżuri fiskali ta' taxxa li jagħtu vantaġġ għaliex il-Gżira Awċija tbati minn ċertu żvantaġġi ta' aċċessibilità ta' loġistika ta' importazzjoni, eċetera, u li jkollok iżjed attenzjoni li tingħata għall-speċifiċitajiet tal-Gżira. Pereżempju, kemm inna ngħidu dwar il-breakwater f'Marsal Forn. Mingħajr il-breakwater, Marsal Forn ma jistax jintuża bħala destinazzjoni turistika fi xitwa. Din hija ċara. U allura fil-konferenza jiena stidint rappreżentanti mill-oqsma kollha, kien hemm il-Gozo Tourism Association, il-Gozo Business Chamber, il-membri parlamentari, deputati nazzjonalisti, il-kap tal-partit, Adrian Delija, il-student Lizaza Ħawċin, student lil min imexxi s-settur tal-disabilità, minu żagħżugħ li jaħdem Malta, minu żagħżugħ li jaħdem Għawdex biex nara l-interess tagħhom x'inhu fil-messaġġ li jgħidulna. U il-messaġġ tiegħi lejhom kienet jiena bħala membru tal-Parlament Ewropew, konferenza annwali nagħmilha dejjem, nagħmilha darba kull sena, dejjem għamilta Malta sissa, imma xtaqt li nagħmilha Għawdex din is-sena. U speċifikament għaliex ser inkunu qed nidħlu issa fin-negozjati, fil-qofol tan-negozjati tal-programm ta' finanzjament tal-Unjoni Ewropea għas-sena 7 snin li ġejjin, imma wkoll kienet ġimgħa ftit jiem qabel il-budget fejn rajna għal darba oħra li Għawdex ma natax priorità mill-Gvern Laburista. U l-messaġġ kien hekk, jekk inti għandek gvern li dejjem kemm sajdhom jittratjeni fuq ir-raba vapur pereżempju, ilna nistaqsu fuqhom fejn hu ir-raba vapur, x'qed waqqaf milli jkollna servizz aħjar bejn iż-żewġ gżejjer. U allura il-messaġġ tagħna naħseb ta' kollha kemm aħna MEPs għal Malta u Għawdex, aħna MEPs għal Għawdex daqskemm aħna MEPs għal Malta, u dak irid ikun il-pjan ta' azzjoni anki tad-delegazzjoni nazzjonalista fil-ħames li ġejjin hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Tajjeb, David, din il-ġimgħa wkoll inti kellek laqgħa hawnhekk fi Strasburgu mal-persuna li fisem l-Unjoni Ewropea qed jinnegozja l-Brexit mal-Gvern tar-Renju Unit. M'għandux biċċa xogħol faċli assolutament kif nisimgħu fl-aħbarijiet. Il-Brexit jista' jkun ta' tħassib ukoll għall-poplu Malti għaliex ovvjament ħajġib bidliet miegħu speċjalment fir-relazzjoni ta' bejn Malta u r-Renju Unit. X'inhu ta' tħassib għall-poplu Malti? Naturalment, ninsabu f'sitwazzjoni fejn għadhom għaddejn negozjati,
ma ninsewx li fid-29 ta' Marzu tas-sena l-oħra ġiet triggered Article 50 u sal-11 ta' filgħaxija tad-29 ta' Marzu tas-sena d-dieħla l-Ingilterra trid tkun telqet mill-Unjoni Ewropea. Illum hemm diskors dwar tiġdid ta' dan it-terminu. Però naturalment dan wieħed qatt irid jara x'se jsir. Hemm tliet oqsma b'mod partikolari li Michel Barnier u jiena tkellimna dwaru, jiġifieri l-ixxu ta' kemm ħatħallas l-Ingilterra biex titlaq mill-Unjoni Ewropea li huwa ixxu importanti ħafna. It-tieni nett il-border ta' Northern Ireland li hija kwistjoni jiena ngħid kemm diffiċli li wieħed isolvi wkoll. U t-tielet nett u li hawnhekk tħalt fiha b'mod partikolari iċ-ċittadini tar-Renju Unit illi jaħdmu u jgħixu fl-Unjoni Ewropea u viċeversa, ċittadini tal-Unjoni Ewropea illi jaħdmu jew jgħixu fir-Renju Unit. Hawnhekk naturalment tolqotna ħafna bħala Maltin u Għawċin, kif qed tajt Robert, għandna ħafna Maltin u Għawċin illi huma jgħixu l-Ingilterra u li jaħdmu l-Ingilterra. U allura l-Unjoni Ewropea flimkien mar-Renju Unit qegħdin naraw kif insibu l-aħjar metodu biex dawn in-nies ikunx ikun l-arranġament għall-inqas il-ħajja tagħhom tieqa' dejja. Naturalment għandek problemi illi minn mindu ġi triggered Article 50 għandek organizzazzjoni fl-Ingilterra illi qegħdin jitolbu illi jsir referendum ieħor u allura hawnhekk donnu hemm inkonsistenza issa fir-Renju Unit dwar jekk verament iridux joħorġu jew le. Il-proċess imbeda, il-proċess wasal fit-tmiemu u allura jiena naħseb illi fil-waqt illi l-istituzzjonijiet Ewropej huma lesti jafu x'irridu ninnegozjaw, jafu x'inhu mistenni minna, fil-każ tar-Renju Unit donnu jidher illi għad hemm affarijiet illi mhumiex ċari. U allura naħseb illum il-Renju Unit jinsab f'sitwazzjoni fejn għandu verament jiddeċiedi x'se jsir. Naturalment Michel Barnier jidher illi ottimist illi dan il-ftehim ħajjintlaħaq. Jiena fil-fema tiegħi xtaqt li l-Renju Unit jibqa' parti mill-Unjoni Ewropea, naħseb aħna lkoll anke Roberta u Francis għax kellimna fuq dan is-suġġett kemm il-darba, però sfortunatament is-sitwazzjoni dik li issa rridu naraw kif se nagħlqu dawn in-negozjati, x'rwol ħajkollu l-Parlament Ewropew u proprju għalhekk battalija Michel Barnier biex naraw mbagħad kif ħanaħdmu mhux biss fil-grupp politiku tagħna imma fil-gruppi politiċi oħrajn biex dak li jiġi negozjat ikun jista' jiġi aċċettat mill-Parlament Ewropew. Naturalment kellimtu dwar is-sitwazzjoni Maltija x'aħna għandna rabta aħna bħala Maltin u Għawċin rabta qawwija ħafna mar-Renju Unit u allura tennejtlu biex jagħti każ ħafna wkoll il-partikolaritajiet li għandha Malta li mhumiex affarijiet kbar imma huma importanti għalina mar-Renju Unit u naturalment issa naraw l-outcome tan-negozjati x'se jkun meta finalment ikollna dan il-pakkett in-negozjat jekk Alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin. Żgur li ħanbqgħu nisimgħu dwar Brexit fl-aħbarijiet fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin. Francis, ħankellmek ukoll fuq voti li ttieħdu hawnhekk din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa kienet waħda impenjattiva tlieta lilhom. Il-voti fuq il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema tliet voti differenti, anke inti tkellim dwarhom fil-medja, però kultant iltaqa' ma' ħaddiema Maltin jgħidulek orrajt l-MPs ivvotaw u spjegawna l-vot li ħadu, imma aħna fuq il-post tax-xogħol l-affarijiet baqgħu l-istess. X'tgħidulhom il-dawn ħaddiema? Iva, jiena matul il-ġimgħa li għaddiet kelli nur li emendi fuq tliet rapporti marbuta mal-qasam tax-xogħol, mal-qasam tal-ħaddiema bħala shadow rapporter kienu fil-fatt mill-qwa. U nirreferi għat-tlieta li huma daw it-tliet rapporti. L-ewwel wieħed huwa fuq dak li qed ngħidulhom li jkollok il-kondizzjonijiet iktar magħrufa, iktar trasparenti fuq il-qasam tax-xogħol. Kemm għandek ħaddiema li jmorru f'impjieg ġdid u bilkemm għandhom il-kopja tal-kundizzjonijiet tal-kuntratt tagħhom. Li ma jingħatawx kopja miktuba, ma jingħatawx kopja stampata li jkunu jafu preċiżament x'inhuma. Element ieħor li żgur li jolqot anki ħaddiema f'Malta huwa li jekk inti għandek bżonn tagħmel taħriġ bħala parti mix-xogħol tiegħek, dak it-taħriġ m'għandekx tħallas għalih int. Il-Gvern ta' Malta meta dar fuq l-LSAs tajjeb biex jgħidilhom li għandhom bżonn iktar taħriġ, rid jimponi fuqhom ukoll li jridu jħallsu għalih.
Dawn ma' affarijiet li ma rridux li ikunu jistgħu jiġru. Mela dak huwa l-ewwel wieħed. It-tieni rapport huwa marbut ma' rabta anki ta' x'jista' fil-qasam tax-xogħol jikkaġunalek il-kanser. Il-kanser kif nafu tkellimna diversi drabi anki f'dan il-programm huwa suġġett li qed insegwi ħafna qiegħed fil-grupp MEPs Against Cancer. Issa tkellimna f'dan ir-rapport dwar sustanzi kimiċi li diġà qed nitkellmu dwarhom però rridu nollu il-livell tajjeb ta' protezzjoni għaliex nafu li aħna parti sew mill-ħajja tagħna hija fil-post tax-xogħol u jekk inti għandek kimika, jekk inti għandek sustanzi kimiċi li f'postijiet u daw ġew identifikati fir-rapport. U iva allura għaddejna anki hawn il-vot biex ikun hemm din il-protezzjoni aħjar għal ħaddiema fuq il-post tax-xogħol tagħhom minn dak li jorqod il-ħajja tagħhom għadi mhix biss kwistjoni jekk dan iwassallekx għal kanser, ma hija kwistjoni wkoll li jista' joħloqlok xi forma ta' diżabilità, xi forma ta' kif il-kwalità tal-ħajja tiegħek tkun inqas. It-tielet rapport huwa marbut ma' twaqqif ta' Awtorità Ewropea fuq il-qasam tax-xogħol. Għax illum għandek ħafna ħaddiema li għaddu minn pajjiż għal ieħor. Dan huwa parti kruċjali minn dak xi tfisser li tkun Ewropew, il-moviment ħieles tal-persuni. U għalhekk hemm bżonn l-Awtorità Ewropea. Irrid ngħid ukoll li naturalment biex nressaq emendi fuq dan is-suġġett kif għamilt anki fuq ir-rapporti l-oħra, dejjem kif nagħmlu aħna lkoll tikkonsulta lil Maltin u lil Lawċin li hawn niġu biex inkunu l-vuċi tagħhom. U allura f'dan il-każ il-unions tal-ħaddiema, anki l-Malta Business Bureau, min jirrappreżenta lil min iħaddem u naħseb il-ħaqna dak il-konsensus biex inti ssib il-bilanċ ġust li huwa l-iktar ġust tal-kulħadd. Tajjeb ħafna baqna biss l-aħħar 5 minuti. Ħadilna ħin kollu. Nitlobkom iżabu fil-trade. Francis Orbert, għax titkellmuni dwar vot ieħor li kien hawn din il-ġimgħa hawnhekk fil-Parlament Ewropew dwar l-użu tal-plastik. Ħafna mill-aħbarijiet tkellmu dwar dan il-vot. Xtaqtkom tispjegaw li xi jfisser eżatt dan il-vot il-bidda li se jġib pajjiżna u anke laqgħatu żjarat li tagħmlu Malta intom. Kemm hu importanti? Naħseb waħda mit-temi li l-iżjed tiffiċerja fid-diskussjonijiet li ħana niltaqgħu mal-NGOs partikolari, manki ma' min irid li pajjiżna jkompli gawdi mill-indafa. Kull min mar fuq il-baħar din is-sena, jew kull min fetaħ il-Facebook u ra, stejjer dwar fkieren li jkunu malqa tista' tgħid bi plastik, bi bżieża li jkunu waqgħu war li ttajru waqgħu mal-dana bil-ġbieki li jkunu tħallew mimlijin plastik u fl-aħħar net li hemm ukoll issa studji li juru li anki fil-ġisem tagħna hemm ħafna traċċi ta' plastik. Dan huwa affarijiet li aħna nistgħu nagħmlu differenza fuq u dil-ġimgħa ivvutajna li rapport ambizzjuż ħafna dwar it-targets ta' kif irridu neqirdu il-plastik mill-ibħra tagħna u mill-ambjent tagħna. U fil-fatt jiena inaqqat ukoll flaqa mal-NGO li jgħidula l-NGO jisimha Zibel. U il-Jott Marina li hemm sa Mezon u hemmhekk hemm inizjattiva partikolari tajba ħafna li qed jużaw tip ta' sibin, jiġifieri qisu kontenitur li jiġbor il-plastik minn fuq il-surface tal-ilma. U allura affarijiet bħal dawn hemm NGOs li jagħmluha. Il-messaġġ tagħna huwa li issa l-gvernijiet irridu jilħqu targets ola u targets aħjar. Għadna lura, għatanna dil-kultura li jinti jek tixrob fl-xkun koka bil-plastik tarmiħ, jek tara fl-xkun plastik ta' xaħat ieħor ma tiġbrux għax mux xolok. Aħna nixtiequ li Malta issir gżira verament li ma tużax plastik u hawnhekk nagħmel differenza plastik li jintużaw darba. Mhux qed ngħid li ma jintużawx plastik li jiffurmaw kollox għaliex kull fejn tħares affarijiet li aħna npoġġu fuqhom li aħna nużaw huma magħmulin mill-plastik, imma dawk il-plastik li jintużaw darba u jintremew irridu nagħmlu l-almutana biex jinqerdu kompletament. Francis, Roberta qalet targets ambizzjużi, imma se naslu? Target ambizzjuż imma kruċjali, għaliex diġà għandek kalkolu li sas-sena 2050 se li jkollok iktar plastik fil-baħar minn ħut. Jiena niftakar qed insemmu l-NGOs meta kont iltqajt mal-qasam pereżempju tas-sajt il-kreattiv. U jgħidlek dak li l-iktar jolqothom huwa iva il-plastik
u anki x-xbiki abbandonati. Sejna nireferi anke l-ritratt meħud minn Jeremy Cardona li tara l-ammont ta' plastika anki f'marina prinċipali tagħna fil-pajjiż. Dan hu l-ambjent li rridu, ġifieri qed nitkellmu fuq ambjent, qed nitkellmu fuq is-saħħa tagħna u speċjalment qed nitkellmu fuq kampanja kif qalet Roberta kontra l-plastik li jintuża darba biss u allura jibqa' jagħmel ħsara enormi għall-ambjent, għal saħħitna u għall-ikel tagħna. X'aħna x'irridu li ma jkunux jistgħu niklu ħut iktar, jew l-ħut li rridu nieklu fih iktar plastik milli huwa verament ħuta għall-nutrizzjoni tagħna. Tajjeb, fl-aħħar net, David, kellimna diversi drabi dwar id-direttiva tal-work-life balance, pero anka jitlunna messaġġi kultant. Imma jiena, jekk jiena ħajkolli tfal fil-snin li ġejjin, x'differenza se tagħmel? Forsi se tispjegalna id-differenzi li tista' tġib magħha din id-direttiva. Propju meta jixxanda dan il-programm nkun l-estate laqa mal-Kummissarju Marian Tyson, jiena l-koordinatur tal-qasam tax-xogħol u allura ħanitkellem magħha qabel imur negozja jekk għal fit ta' ġurnata oħra it-tielet trialog tiegħi għandna wkoll il-Labour Authority xirid niddiskuti magħha li semma Francis u dawn huma inizjattivi tajba li Franza eventwalment daw ħajġu quddiem il-Kumitat tax-xogħol biex napprovawhom u Francis dejjem ikollu emendi tajbin kif ġieli kollha wkoll Roberta għal xogħol ieħor li jkun relatat ma' xawk il-kumitati jaħdmu flimkien ma jaħdmux mod separati. Naturalment għandek l-ixxu partikolari hija 10 tiem lif għal missirijiet li jkollhom tarbija. Ġifieri dik hija kruċjali, ġifieri hawnhekk iridu li nagħtu drittijiet ġodda lill-familji biex ikollhom iktar ħin mat-trabi tagħhom. Għandek ukoll l-4 xhur non-transferable jgħidulu leave illi jista' jittieħed minn kull ġenitur sakemm it-tarbija ikollha 10 snin, naturalment biqbil mal-employer. Issa din hija kontroversjali wkoll, naturalment jien irrid ngħaddi bla ma nagħmel dannu lis-settur ekonomiku, lill-SMEs mod partikolari, allura ninsabu f'sitwazzjoni fejn kważi wasalna biex insibu bil fuq u dan li ħammur ngħidilha lil Marian Tyson wara li ntqajt ma' diversi gvernijiet din il-ġimgħa hekk, ġifieri kelli diversi laqat għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-Kunsill irid jaqbel ukoll. Għandek ukoll li ieħor li tista' tieħdu biex tagħti każ il xi ħadd li jkun marit, ma mhux bżonn ikunu tfal tiegħek, jistgħu jkunu l-ġenituri tiegħek, għandek 5 tim fis-sena li qed naħdem biex dan ikun ukoll dritt. U dritt ieħor li nħossu għax id-direttiva fiha ħafna drittijiet, imma nħossu importanti ħafna illi ħaddiem ikun jista' jagħmel il-working hours tiegħu iktar flessibbli, illi joħodhom biex ikun jista' jagħti ħin lill-familja u ħin għal dak it-tip ta' xogħol. Naturalment da ħalli impatt pożittiv ħafna fuq l-ekonomija tagħna, aktar nisa se jaqgħu fid-dinja tax-xogħol u ħajkun hemm ukoll responsabilitajiet għall-mara u r-raġel. U naħseb din id-direttiva allura inqisha jiena bħala xi ħaġa vera pożittiva għall-Maltin u għall-Lawċin, imma naħseb jiena onorat li qed naħdem wkoll għall-Ewropej kollha. Grazzi ħafna David, Roberta, Francis, ġejna fit-tmiem il-programm ieħor il-vuċi tiegħek. Jiena insellmilkom u nfakkarkom illi nerġgħu nkunu magħkom aħna nhar is-Sibt li ġej. Nsellim it-telespettaturi ta' Net Television u l-semmija ta' Net FM. Għal ġimgħa oħra.